It-temperaturi għoljin li qed jesperjenzaw il-Gżejjer Maltin f'dawn il-jiem ma qatgħux għal bosta sabiex jirbsu l-malji u jaqsmu lejn il-gżira pittoreska u ċkejkna ta' Kemuna. Sa ftit ilu fix-xhur xitwin u ta' pandemija din il-gżira kienet iddominata minn skitt ta' qtob sikkina. Tisma' biss it-tħaxwix tal-gremxur qalb il-ħaxix selvaġġ u l-ħoss tal-istanjata tal-kafè ġejja mill-kmajra ċkejkna ta' Salvu ta' Kemuna. Jiem wara li tajna merħba l-istaġun sħun ta' sajf propju ninsabu hawnhekk fil-gżira ta' bejn il-Gżejjer dik ta' Kemuna fejn evidentament hawn bosta Maltin u ċinu anke turisti li ddeċidew li jaqbdu il-lanċa ta' Kemuna sabiex iqattew ġurnata jilaqgħu ix-xemx u jlegilgu xi ħaġa friska fuq din il-gżira li bħalissa jgħixu fuqha biss żewġ persuni, Salvu u Veġi. Apparti l-awm, ħafna jaslu li jkunu aktar avventurużi u jaqbdu triq biex jesploraw lil din il-gżira fejn wieħed jista' jitpaxxa wkoll bit-torri ta' Santa Marija, il-kappella, l-iskola, il-bajja ta' San Niklaw u dik ta' Santa Marija biex xejn isbieħ li joffri il-pajsaġġ ta' Kemuna. Ħdejn il-bajja ċara kristall meqjuża bħala waħda mill-aktar destinazzjonijiet turistiċi popolari f'pajjiżna, dik ta' bejn il-kmiemen jew kif inhi magħrufa aħjar bħala l-Blue Lagoon. Bosta turisti ddeskrivew lil Malta bħala pajjiż mill-isbaħ u lil Maltin u l-Awċin nies mill-aħjar. It's beautiful here. Everyone is so friendly and it's so nice and the ocean's so blue. I'm from France and it's really nice. I'm here for 2 months internship and during the weekends I can visit, so it's really nice. Xtaqkom biex tiġu għaw illum Kemuna? Il-birthday tiegħi. Il-mommy, my mother, my wife, she's treating me. She's treating me for my birthday. Iwa ħafna. Malta's beautiful. I've had a fantastic trip here. Gozo was a highlight in particular. Beautiful place. F'Kemuna ltqajna wkoll ma' Victor Refalo Awċ lilu għal dawn l-aħħar 50 sena jarma l-gabbana biex ibih frott frisk jew xi ftiera Maltija li tinżel qasel waqt ġurnata baħar. Mawan News tkellem dwar l-andament ta' Kemuna bħalissa u refera għal proġett li sar mill-Ministeru għal Għawdex biex itejjeb l-aċċessibilità. Issa jistaqbadna triq miexejn meħnex 100% imma jiena naħseb li ġiet lajna 75%. U il-proġett ġiet għal-ġen u nirringrazzja l-Gvern tax-xogħol li jagħmilha għax viru qtina. Intant fi triqitna lura f'nofs ta' baħar stajna ninnutaw ukoll l-irdum mill-isbaħ tal-Franka u l-erin storiċi li jdawwar il-kosta tal-gżira ta' Kemuna.